Pajjiżna qiegħed jagħmel progress sabiex jonqos l-impatt tal-kostruzzjoni fuq l-ambjent, filwaqt li tiddaħħal kultura ta' aktar serjetà fis-settur tal-bini. Qar il-Ministru għall-Ambjent u l-Ippjanar Aron Farrugia flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Kostruzzjoni Chris Saġus waqt żjara fuq sit tal-kostruzzjoni. Il-Ministru Farrugia sostna li d-disinn intelligenti jista' jkontribwixxi lejn effiċjenza tal-enerġija kif ukoll inaqqas it-tniġġis ikkawżat mill-binja nnifisha. U qal li impenji bħal dawn minn kuntratturi privati juru kemm dawn huma konformi mal-istrateġija mirata sabiex jitnaqqas il-livell tal-karbonju. Il-Ministru tenna li l-Gvern se jkun qed jimplementa miżuri bħala parti minn riforma tal-bini u kostruzzjoni f'pajjiżna. Aparti minn hekk se jitħabbru wkoll riformi oħra fil-ġimgħat li ġejjin bilan li tissaħħaħ l-industrija u tagħti kwalità tal-ħajja ogħla lil Maltin u l-Awċin. Intant is-Segretarju Parlamentari għall-Kostruzzjoni Chris Saġus spjega li fl-2018 kienet nediet konsultazzjoni pubblika immirata li twaqqaf regolatur tal-bini u kostruzzjoni bħala parti mit-twettiq tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Qal ukoll li fl-2017 twaqqfet Aġenzija għall-Bini u l-Kostruzzjoni sabiex finalment twaqqaf Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Is-Segretarju Parlamentari spjega li din l-Aġenzija ħadmet biex tintroduċi sistemi amministrattivi ġodda fosthom sistema ġdida rigward il-liċenzjar tal-bennejja. Minkejja l-ħidma estensiva tal-Aġenzija huwa tenna li hemm bżonn iktar ħidma sabiex tissaħħaħ kultura serja f'dan is-settur. Min-naħa tiegħu id-Direttur ta' Kumpanija tal-Proprjetà spjega x-xogħlijiet li qed isiru fil-binja tal-kumpanija, il-kol miżuri favur l-ambjent. Maħlu ħaġa li għandna nsemmu naħsbu mal-PV panels fuq il-bjut ta' kull development. F'dan każ partikolari ta' Lotus Complex għaż-Żabbar, hemmhekk ħajkonna 443 PV panels li daw bejgħet ieħor jiġġeneraw bejn 2200 units per day li daw ovvjament ħajgawduhom ir-residenti tal-blocks. Fil-preparation tal-madum flok nużaw it-torbet, nużaw skrit tal-konkos li f'kull kubik meter li ta' konkos li konna nitfaw 60 kilos ta' recycled plastic.